Il-Korp tal-Pulizija firex il-proġett pilota li rnexxa dik tal-Pulizija fil-komunità għal aktar lokalitajiet. Proġett li nibet minn waħda mit-80 proposta tad-deputat Robert Kutajjar fisem il-Partit Nazzjonalista li tiegħu kien kellim mal-Kunsill Lokali għar-riforma tal-istess kunsilli. L-għan tal-proposta tal-oppożizzjoni kien li l-Pulizija tkun proattiva billi tipprevjeni milli reati kriminali jsiru b'aktar kuntatt viċin ma' residenti u l-komunità kummerċjali biex anki teduka fil-waqt li tirrenja aktar is-sens ta' komunità. Iżda fid-diskors li għamel il-Ministru Byron Camilleri fit-tnedija tal-estensjoni u qal li kien joħlom li proġett bħal dan issir fi żmien li kien sindku tal-Fgura. Iżda naqas milli jsemmi li hu flimkien mad deputati kollha tal-Gvern kienu vvotaw kontra din il-proposta fir-riforma tal-Kunsilli Lokali. Tal-Korp, għalfejn meta din il-proposta tresqet fir-riforma tal-Kunsill Lokali konti votajt kontra din il-proposta kemm fis-sali ta' kumitat u anke fil-plenarja, anke meta sejjaħ division. Naħseb illi m'intix qed tkun korrett. Iżda l-Gvern war li vvota kontrija fil-Parlament madwar xarejn wara l-vot irrealizza li kien żbaljat u nieda dan il-proġett pilota baxx fil-Mellieħa permezz ta' konferenza tal-aħbarijiet. Tant kemm dan il-proġett pilota kien suċċess, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà meta vara l-estensjoni qal li ġiet emendata l-mission statement tal-Korp biex tirrifletti dan l-rwol ġdid tagħha. Is-Sindku ta' Swieqi Noel Muscat tkellem magħna fuq kif ir-residenti tal-lokalità tiegħu laqgħu din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista u l-impatt li ħallit fuqhom. Ħanajlek hija proposta importanti immens, kienet proposta tajba ħafna li kif nafu l-Partit Laburista, l-Gvern Laburista kien skarta, però baxx daħħalha. Nista' ngħidlek li hemm ħallit effett trement fil-lokalità u pożittiv ħafna. N-nies huma kuntenti u l-fatt li dawn jipprevjenu, dawn huma aktar proactive u jipprevjenu li jsir lat vandalo jew dak li hu ħażin, in-nies qed tħossha ħafna iktar komda u sikura fid-dar. U kuntenti li alla volja tard mal-Gvern daħħalha. Din il-proposta anke titjib fil-preżenza u l-integrazzjoni tal-Pulizija mal-komunità, kif spjega s-Surġent Antonello Magri li qed imexxi t-tim tal-Pulizija fil-Fgura. L-irwol huwa differenti, żgur għandna dawn l-aħħar xahrin u nofs li bdejna f'dal proġett. Qabel tkun qisek qiegħed ġolassa li jinqala ħad toħroġ fuqu, darba qegħdin hawnhekk nagħmlu aktar man-nies, in-nies qed isiru jafuna aħjar, kważi qed insiru ħbieb man-nies huwa kunċett li huwa differenti minn meta konna fl-assa. Il-Pulizija bħala punt referenza anke qed tilħaq ir-residenti permezz tal-mezzi soċjali u anke huma aċċessibbli permezz tan-numru tal-mobile għal kull pulizija senjat f'din l-iskema. Apparti s-swieqi l-Fgura u l-Mellieħa, l-irħula se jkun qed jibbenefikaw minn din l-estensjoni huma l-Imdina, Pembroke, ir-Rabat, l-Imtarfa, Ħaddingli, Marsa Xlok, Birzebbuġa, il-Furjana u l-Belt Valletta, bil-pjan tal-Korpu li testendi l-iskema sa terz tal-lokkalitajiet madwar il-pajjiż, tant kemm il-poplu ra l-benefiċċju tal-proposta tal-Oppożizzjoni.